Id-dibattitu Ewropew xprunat mill-Partit Nazzjonalista b'faċċata tas-saltna ta' dritt għandu lan li jkisser l-investiment ta' kwalità f'pajjiżna. Għal dan il-Prim Ministru mexxej Laburista Roberta Bela waqt diskussjoni mtella mill-Partit Laburista fl-iskola Adrian Borg f'Birkirkara bit-tema Garanzija għax-xogħol u l-familji fejn appella biex l-Oppożizzjoni tirtira dan id-dibattitu fil-Parlament Ewropew kontra pajjiżna. Spjega kif fil-waqt li Europarlamentari Nazzjonalista ilu xhur jaħdem fuq riżoluzzjoni kontra pajjiżna, il-kap tal-Oppożizzjoni m'għamel xejn. Dan għal kuntrarju tal-Gvern li l-erba' se jkun qed jixpruna dibattitu favur pajjiżna fil-Parlament Malti. Ma nifhimx, sinċerament ma nifhimx, kif din il-ġimgħa hemm dibattitu fil-Parlament Ewropew xprunat minn membri parlamentari Ewropej Maltin tal-Partit Nazzjonalista li lan tiegħu huwa li jnaffar l-investiment milli jiġi ġewwa pajjiżna u li jkisser l-investiment lokali wkoll għaliex fil-waqt illi d-dibattitu għandu l-faċċata ta' wieħed fuq is-saltna ta' dritt u m'għandi ebda problema li ndibatti fuq is-saltna ta' dritt. Imma l-effett tiegħu u x'inhu lan warajh huwa li jkisser l-investiment ta' kwalità milli jiġi lejn pajjiżna. Hawn Dr. Abela elenka għal qafas robust fis-saltna ta' dritt mill-ħatrit tal-ġudikatura sal-ħatra tal-Kummissarju tal-Pulizija u l-Prim Imħallef. Dan hekk kif fil-waqt li hemm min qed jagħmel il-ħsara, dan il-Gvern se jkompli jattira l-investiment. Dr. Abela semma kif il-Gvern qed jevalwa wkoll il-preżenza ta' minorenni fuq il-midja soċjali, anke wara li kellu għadd ta' taħdidiet anke barra minn xtutna. Il-Prim Ministru semma wkoll l-importanza tal-qasam diġitali fosthom permezz ta' investiment f'high performance computer fil-binja tal-MDIA li se jsaħħaħ is-setturi tar-riċerka, id-diġital u l-intelligenza artifiċjali. Ta' fil-waqt li fil-ġranet li ġejjin se jingħata bidu għal Credit Review Office. Min japplika għal self bankarju jekk huwiex self-employed jekk huwiex negozju żgħir jista' jkun negozju ikbar ukoll. Se jkollu il-fakultà għaliex mal-Credit Review Office se nkunu qed indaħħlu obbligu ġdid fuq il-banek li jkollhom charter ta' drittijiet ta' min ikun qed japplika l self, ħajkun jaf mod ċar x'irid jagħtih lill-bank, x'dokumenti jrid jagħtih, f'kemm trid tiġi proċessata l-applikazzjoni għas-self. Ir-raġuni għala jekk is-self ma jiġix moti għala jkun hemm iċ-ċaħda, imma mbagħad se nkunu qed indaħħlu dal-uffiċċju ġdid illi l-funzjoni tiegħu se tkun li jservi ta' medjatur. Brabta ma' Labour Migration Policy il-Prim Ministru qal lan tagħha kien li fil-waqt li d-dinjità tal-ħaddiema barranin ma tkunx impattata b'mod ħażin, il-pożizzjoni tagħhom ma tippreġudikax lil Maltin u l-Awċin. Labour Migration Policy daħlet prinċipju ġdid illi jekk inti għandek fuqek dak l-obbligu, jekk ma tosservax ma tkunx tista' tdaħħal jaħdmu miegħek ħaddiema ġodda. U xrajna x'kien ir-riżultat ta' dik il-miżura singolari tal-Labour Migration Policy li kellek 227 kumpanija illi resqu l-qoddim u fil-waqt li qabel ma kienux qed josservaw ir-regolamenti, issa din josservawhom, ħanitħadded dwar il-kontribuzzjonijiet li taw. b'1,000,000 kontribuzzjoni. U taf fejn ġew investiti dawk? F'taħriġ ta' persuni b'diżabilità mal-Lino Spiteri Foundation.